Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Tul dawn l-aħħar ġimgħat waqt Knockabout Sicilia ħadkom miegħi fi Sqallija biex insiru nafu iktar dwar it-tradizzjonijiet tal-festi u l-artiġġanat. Illum ħalla tuħarsa lura lejn dan il-vjaġġ sabiħ li kelli f'dawn l-aħħar ġimgħat. Knockabout jibda issa. Ix-xahar ta' Diċembru beda u f'daqqa waħda wasal fit-tmiemu. Għal kulħadd dan l-istaġun tal-festi jkun kemm xejn iktar speċjali għax ikonna iktar ħin f'idejna, jirna xinna nqattaw il-ħin mal-qrabat tagħna, mal-eżis tagħna, nirrilassaw, niċċelebraw, forsi jirna xinna anki nagħmlu xi vakanza żgħira. Għalina ta' Knockabout Sicilia Diċembru kien veru interessanti. Irna xinna niltaqgħu ma' artiġġana Siċiljani biex stajna waslulkom tradizzjonijiet u tomiet tipikament Siċiljani abbinati ma' dan l-istaġun. Mill-ewwel se naqbad it-triq fid-direzzjoni għal Ferla, ftit iktar minn siegħa sewqan minn Pozzallo. Din hija belt żgħira fil-punent ta' Sirakuża. Ferla hija waħda mill-bliet li hija mlaqma borgi più belli d'Italja. Ferla ser niltaqa' ma' Franco Manuele, dulċier mill-iktar rinomati fl-Italja li jispeċjalizza fil-panettone. Għandi ngħidilkom li mal-ewwel x'in tidħol f'din il-kċina, ir-rieħa taqsamlek qalbek. Hawnhekk ix-xogħol għaddej ġmielu. Kulħadd iffukat biex ilaħqu mad-domanda. Meta bdejt nitkellem ma' Franco mill-ewwel qasam miegħi l-ammont ta' esperjenza li għandu f'din il-professjoni. Faccio questo lavoro da 35 anni. Franco jirrakkunta li l-beda l-karriera tiegħu meta kien tfal f'pastiċċerija żgħira li kellu missieru. Ħada hi l-knisja prinċipali ta' Ferla. Ikompli jirrakkuntali li l-panettone għadu jippreparah bl-istess riċetta artiġjanali u riċetta segreta tal-familja Manuele. Naqbad it-triq lejn Caltagirone, siegħa sewqan bogħod minn Ferla. Caltagirone qed jistennini l-artiġġan Salvatore Patti li hu magħruf għal prasepji elaborati b'materjali alternattivi u mill-iktar artistiċi li għamel ta' kull sena. Kif taltaw ġew bqajt impressjonat bl-ammont ta' kreattività li għandu l-Maestro Pitti. Kull ma waw ġew inħadem kollox bl-idej u għamel kollox hu b'materjali riċiklati u l-attenzjoni għad-dettalji hawn hija xi ħaġa li tibqa' impressjonat meta tara l-affarijiet mill-viċin. Salvatore jispjega li ta' kull sena l-presepji tiegħu ikunu kompletament differenti u jiġi ispirat minn dak li jkun għaddej madwaru u madwar il-komunità ta' Caltagirone. Il-maestro għażel it-tema taċ-ċeramika għal presepju ta' din is-sena biex jippromuovi u jagħti iktar ħajja lil din l-arti tant sabiħa. Mill-ewwel se naqbad it-triq lejn Sirakuża, 40 minuta sewqan minn Pozzallo. Sirakuża, b'mod speċjali żona ta' Ortigia, hija mekka tal-artiġġanat u l-karattru tipiku Siċiljan. Sirakuża ser niltaqa' ma' Mauro Laterra, Francesco Salamone u Salvatore Manuele li ser jaqsmu miegħi dettalji ta' kif jippreparaw uħud mit-tomit l-aktar popolari fi Sqallija.
Dan huwa Francesco Salamone li bil-kapaċitajiet artistiċi tiegħu jitrasforma cappuccino jew caffè macchiato f'arti. Francesco jirnexxielu joħloq diżinji billi jħallat il-kafè li għandu kulur kannella mal-ħalib li jkun hemm fil-wiċċ. Principalmente il cannolo è molto ricercato dai turisti, infatti appena arrivano in Sicilia è la prima cosa che cercano. Però diciamo che durante le festività o la domenica è un dolce molto ricercato anche dai siracusani. L-aħħar wasal il-ħin għalija biex induq dal-ġelat. L-ewwel darba li ħanduq ġelat magħmul miż-żejt ta' żebbuġa u żebbuġ. Ħantikom l-opinjoni. It-toma hija delikata ħafna, għandek it-toma li tiġi wara ta' żebbuġ ħelu u l-lows veru tajjeb. Komplimenti, hija buonissimo, Qabel ma nkomplu bil-ħarsa tagħna lejn il-vjaġġi sbieħ li għamilna dan ix-xahar ta' Diċembru fi Sqallija, nixtieq nfakkarkom li llum huwa l-aħħar ċans tagħkom biex tipparteċipaw fil-kompetizzjoni li għandna flimkien ma' Kuċina d'Oro. Nixtiequ narawkom mal-familja. Batunna ritratti tagħkom flimkien mal-familja permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook u minn bonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli, grazzi għal Kuċina d'Oro, jista' jrebaħkom regal sabiħ. Dan ix-xahar kelli l-opportunità wkoll niltaqa' ma' ċeramist vera bravo, Salvatore Floridia. Mal-wasla tagħna mal-ewwel insibu lil Salvatore għaddej ġmielu fuq xogħlu. Ma tqattax ħafna ħin tħares lejn Salvatore u mill-ewwel tammira l-ħeffa u l-kapaċità tiegħu biex jaħdem iċ-ċeramika. Hija evidenti li dawk il-paridejn għandhom ħafna esperjenza. Allora, sono passati 15 giorni. Ora lo prendiamo. Salvatore jispjegali li beda jesperimenta biċ-ċeramika meta kellu biss 6 snin. Huwa eventwalment gradwa bħala inġinier u ċ-ċeramika kienet biss passatemp. Però l-passjoni għaċ-ċeramika tant kienet b'saħħitha li fil-preżent l-arti taċ-ċeramika hija l-professjoni u l-inġenerija sar il-passatemp. Fost il-ħafna esperjenzi li kelli hawnhekk fi Sqallija f'dan ix-xahar ta' Diċembru, kelli l-opportunità wkoll insir naf naqra iktar lili nnifsi, insir naf il-kapaċitajiet tiegħi u kelli nammetti miegħi nnifsi wkoll li biċ-ċeramika mhux ser naqla x'niekol. Jiena nara lil Salvatore jaħdem it-tafal, nara dan ix-xogħlijiet kollha madwar issa kważi ġitni l-muża biex immit naqra jdejja u nipprova nagħmel xi ħaġa jien jew bekk. Salvo aktar kmini wkoll tifallina qabotta li nara jaħdem suppost qiegħed nidra kif għandu jsir ix-xogħol u kif għandi nibda naħdem. Kien dici Salvo, provo a vedere se ho il talento? Certo che c'è il talento. Ok, e dove si comincia? Si comincia da si comincia da sotto e si va sopra. Mill-lider. U kif qed jidher ix-xogħol, mhux li għandi xi futur kbir fiċ-ċeramika, però tuni naqra ċans. Esperjenza m'għandix. Tuni ftit iktar ħin ħalli nelabora d-dettall. Biex nagħlqu s-sena u niftħu s-sena bid-bissima għalikom għandna daw il-filmati. Kiesa imma werted. Tlajna, ma biex ninżlu. No. Non mi piace questa cosa. Jew inkella sempliċiment jagħmlu dak li jħobbu jgħidu t-Taljani għalih. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita.
This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ommima, nutrienti u konvenjenti. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Nilqakom għal Knockabout Sicilia. Illum ħanurikom filmati li żgur qatt ma rajtu qabel. Fil-fatt ħanoħdukom wara l-kwinti ta' Knockabout Sicilia biex nagħlqu s-sena 2023 u niftħu s-sena 2024 bid-bissima. Nibda Knockabout Sicilia tal-lum biex minn hawnhekk minn Sicilia waslilkom l-awguri għas-sena ġdida. Nixtieqilkom sena ġdida mimlija għena ris u dak kollu li tixtieqilkom qalbkom. Nisperaw li s-sena 2024 tkun aħjar mis-sena 2023. Mhux għax 23 kienet ħażina imma dejjem naspiraw li konna sena aħjar. Biex nagħlqu s-sena u niftħu s-sena bid-bissima għalikom għandna daw il-filmati. Meta nara daw, dejjem niftakar fit tfuliti. Meta ommi kienet tkun qed tipprepara l-ħelu u kienet tuża l-qxur tal-orange ħelu, dejjem kont nispiċċa noħdilha minnhom, nisraqilha minnhom. Mbagħad tibda tsajjar, I'm gonna do it. Buongiorno. Pistachios. Sorry, kominċa ancora. Dan il-piknik avventurus ma organizzajtux bis-sa tfal. Fil-fatt ħanaqbad u ħaniprofa nitla' ma' dik is-siġra ara u nara. Hawnhekk hawn it-tradizzjoni li jekk tilħaq il-quċċata iddoqq il-qampina. Ara fejn qegħdin. Tlaqna ħaninżlu l-isfel. Kif faċċo? Mamma mia. Probably just from here. Yeah. Kisa, imma werted. Sa naqbel is-saqajja. Dwar raser. Le. Hey. Kisa ħafna imma sabiħ ħafna ukoll. And they keep inside of it. They say, I go directly to the farmer because what happened is that Bambina,
scendendo! Non mi tiene! Illum ħammurru f'belt meqjusa ġawra fi Sqallija, belt mimlija arkitettura barokka, art pavimentata. Is that fine? Illum ħammurru f'belt meqjusa ġawra fi Sqallija, belt b'arkitettura barokka, art pavimentata, kif ukoll papa. Pajsaġġ pittoresk mill-iktar awtentiku. Sorry, I mixed it up. I'll wait for this car to pass because it's gonna get noisy for sure. Għajja għafazatti warajna. Xetlek. No, scendero così, ta. I feel like I'm videographer for Bear Grylls now. So I'm gonna do the same and then call my name and then it turns. Din iż-żona, din ir-riserva naturali definitiva. You want to see me walking in shot? Ir-riserva Vendikari għandha ħafna x'toffri u mhux bajjiet biss. L-episodju li jmiss ta' Knockabout ħanurik ħafna filmati u ħantik informazzjoni dwar fil-fatt, Knockabout li jmiss l-episodju li jmiss ħanurik ħafna filmati sbieħ ta' fejn tista' timxi f'din il-kampanja f'din il-riserva. Żgur li wara li rajtu dawk il-filmati smajtu dik l-informazzjoni taqblu miegħi li r-riserva Vendikari hija Vendikari. Sembra una ximja. Rep, just come on this side. Yes. Ħanejdilkom Leiden u Francesca it-travel buddies perfetti. Għax sorry, I'm gonna do it. Keep it rolling. 2, 1, and go. Ħanejdilkom minn din l-esperjenza nistanajt li Leiden u Leiden. Sirakuża huwa l-post ideali għal dawk li meta jivvjaġġaw iħobbu jammiraw arkitettura mill-isbaħ. Jew inkella sempliċiment jagħmlu dak li jħobbu jgħidu Taljani għalih ukoll iħobbu jesperjenzaw dak li Taljani jgħidulu il-dolce far nulla. Il-dolce far niente, okay? Let's wait for the people to pass. Hawnhekk f'dan il-katedral ta' Sirakuża wieħed isib statwa tal-fidda tal-Qaddiża ta' Santa Lucia. Sorry, I'm gonna do it. Issa wara dik id-doża kbira ta' storja, ħaqna nimlew zaqna b'xaħat. I'm gonna retake it. Tlajna, ma biex ninżlu. No. Non mi piace questa cosa. Alleluja. Daw kienu ftit mill-ħafna sitwazzjonijiet u filmati ta' dan l-istaġun li ma waslux għandkom però llum stajtu tarawhom. Qabel ma nħallikom illum infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Soppa Ommi Mar. Ridu narawkom imgezzini, ridu naraw ritratti tagħkom taħt xi kutre u kif toħorġu filgħodu b'xi skufja u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għas Soppa Friski Ommi Mar jista' joħroġkom rebbieħa. Jiena nsellmilkom niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Knockabout Sicilia li jmiss mhux ser nkun qiegħed waħdi miegħi ser ikolli kantawtur li ħajċċelebra l-birthday tiegħu u jiena li ħandi preparat rigal li bħalu żgur qatt marċieva. Niltaqgħu. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommi ma, nutrienti u konvenjenti. Orienta.
Il-fdalijiet li nsibu Borġ in-Nadur jinkludu sit megalitiku ta' żmien in-Neolitiku u villaġġ ta' żmien il-Bronz. Sa seklu ilu, il-fdalijiet mal-għolja Borġ in-Nadur kienu maħsuba li kienu parti minn tempju klassiku ta' Erkole, magħruf mad-dinja kollha. Skont din it-teorija, dan is-sit kien jinfirex għal mijiet ta' metri u kien jinkludi l-ħajt megalitiku kbir li jinsab iktar il-ġewwa u l-fdalijiet klassiċi f'ta' kaċċatura. L-iskavi tal-fdalijiet neolitiċi bdew fl-1921 mill-pjuniera tal-arkeoloġija Margaret Alice Murray. Murray kitbet li tqabdet tiskava din il-parti ta' Borġ in-Nadur minn Temmi Żammit, id-direttur tal-Mużew Nazzjonali. Għal żewġ staġuni hi kienet mejjuna fl-iskavi mit-tabiba Dr. Edith Guest li kienet batet Malta fil-gwerra fl-1916. F'Malta konservattiva ta' dak iż-żmien ma kienx tas-soltu li jkollok żewġ nisa jmexxu x-xogħlijiet. Murray kienet medotika ħafna f'xogħla, imma kellha problema biex issib fejn tpoġġi l-ħamrija li kienet qiegħda tnaħħi mis-sit. Din hija r-raġuni għalfejn naraw munzelli ta' ħamrija madwar parti mis-sit. Il-ħajt megalitiku li jinsab iktar il-ġewwa mill-fdalijiet neolitiċi kien skavat fis-snin 80 tas-seklu 19 u l-idea li l-fdalijiet f'Borġ in-Nadur kienu parti mit-tempju ta' Erkole kienet abbandunata ftit sekli wara. Illum nafu li dan il-ħajt huwa parti minn villaġġ ta' żmien il-Bronz. Bekk, Borġ in-Nadur xed dawl fuq żmien il-Bronz f'Malta. Dan ir-raħal bil-ħajt uniku impressjonanti kien ħares tajjeb bl-eqdem fortifikazzjonijiet fil-Gżejjer Maltin, filwaqt li r-raħal jinsab f'pożizzjoni li faċli tiddevendih però għandu aċċess għal Port Kenny. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika għal passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha.